Wara li tħabbar il-pjan il-ġdid tal-Università Amerikana f'Malta, kienu bosta l-entitajiet li laqgħu id-deċiżjoni u brew l-appoġġ tagħhom għas-siti magħżula, fosthom il-Fondazzjoni Wirtartna. F'kumenti ma' One News, Mario Farrugia stqarr li mis-siti kollha proposti fil-konsultazzjoni pubblika l-għażla ta' Baċir numru 1 kienet l-ideali. Naħa tagħna bħala fondazzjoni aħna ssuġġerejna numru ta' siti, prinċipalment il-Forti Ricasoli u anke il-Forti Santu Rocco, minħabba li da mhux qed jintuża. Suġġerejna postijiet oħra wkoll fil-Kottonera, però naħseb li d-deċiżjoni tieħdet hija waħda, naħseb l-aħjar waħda minnhom kollha. Il għaliex il-Baċir numru 1 ukoll wara sar ħafna xogħol madwaru, illum sar ikollu użu ta' prestiġju. Farrugia sostna li l-proġett innifsu mhux biss se jgħin fir-riġenerazzjoni tar-reġjun tal-Kottonera, iżda se jkun qed jgħin fil-konservazzjoni tal-bini storiku li kien ilu abbandonat għal tant snin bla tama tebda użu. Dan il-post ovvjament se jiġi trattat b'mod holistiku. Minħabba li qed nitkellmu fuq bini kbir ħafna, fil-passat normalment kienu kien hemm it-tendenza li dan jinqasam biċċiet żgħar u ovvjament jinħolqu ħafna problemi. B'dan il-mod dan il-bini kollu sar ikun qed jintuża għal skop wieħed u dana mill-lat ta' konservazzjoni huwa importanti il għaliex wieħed jitrattaħ b'mod sħiħ u dan huwa importanti ħafna. Dwar it-tieni campus f'Marsa Scala, Fondazzjoni Wirtartna laqgħet b'sodisfazzjoni d-deċiżjoni tal-Gvern li ma jkunu żviluppati 25 tomn art biswiet il-baħar, żona li minkejja li hija inkluża fiż-żona ta' żvilupp għandha valur ekoloġiku u għalhekk l-iżvilupp tagħha tista' tikkawża ħsara irreparabbli. Wieħed jirrikonoxxi naħseb jiena pass importanti ħafna illi l-iżvilupp se jersaq minn mal-kosta. Għaliex naħseb huwa prinċipju sagru importantissimu biex nagħmlu żbalji tal-passat fejn il-kosta tittieħed għal xi żvilupp.